Minkejja l-ħafna paroli, il-folja ma nqalbitx u għadna fl-istess punt ta' fejn tlaqna 40 jum ilu meta fuq ix-Xandir Nazzjonali Joseph Muscat kien ħabbar illi kien ser jirriżenja. Dan joħroġ ċar mill-intervista li ta' Joseph Muscat il-ħadd filgħodu fuq ir-Radju Laburista fejn għamilha ċara li s-suċċessur tiegħu Robert Abela għandu l-karatteristiċi perfetti għal kontinwità. Jien nemmen ir-Robert għandu il-kwalitajiet kollha biex imexxi b'kontinwità. L-essenza tal-gvern tibqa' l-istess. Il-vot favur Robert Abela kien vot favur il-programm tal-gvern biex jikompli b'din id-direzzjoni. Vot illi suppost ġab bidla minn floku vot biex il-Gvern Laburista ikompli fejn ħalla Joseph Muscat blit il-leminija ta' Keach Kembri Neville Gafa anke hu jifraħ blekk imsejħa kontinwità. Għalkemm lanqas laħqu għaddew 12 siegħa illi Gafa ma bedix jitfal botti biex ikompli jitfal melħ fuq il-ferita. Intant fil-waqt illi Malta għandha persuna li minn backbencher spiċċa Prim Ministru, issa l-pajjiż ser ikollu Prim Ministru li jrid idarri lilu nnifsu jaġixxi ta' backbencher. Iżda din tidher illi se tkun għadma qiebsa meta fanqas minn 24 siegħa mill-ħatra ta' mexxej Laburista Muscat diġà qed jindaħal fuq il-pożizzjoni ta' Chris Fearn. Chris huwa wieħed mill-aħjar elementi li hemm fil-Partit Laburista u jien m'għandix dubju illi ħajibqa' parti ċentrali mix-xogħol tal-gvern għas-snin illi ġejjin. U minkejja li l-poplu Malti kien qed jittama f'bidla li l-pajjiż tant għandu bżonn wara l-eżitu tal-elezzjoni tas-Sibt, kollox jindika illi ma nbidel assolutament xejn.